10 films osra ispirati minn poeżiji bil-Malti. Dan ħidmet studenti tal-baċellerat fl-istudji tal-medja tal-Istitut tal-Arti Kreattiva tal-Kulleġġ Malti tal-Arti, Xjenza u t-Teknoloġija l-Emkast f'kollaborazzjoni mal-Uffiċjali Edukattivi tal-Malti tas-Sekondarja. Xogħol li kien preżentat it-tlieta filgħodu fil-preżenza tal-Ministru għall-Edukazzjoni Evarist Bartolo flimkien ma' numru ta' studenti tas-sekondarja. Fost il-poeżiji hemm Refuġjata ta' Mario Azzopardi, Passaġġi ta' George Borch, Jien ta' Viktor Fenek, Jum San Valentinu ta' Maria Greg Ganado, Bidejna ta' Adrian Grima u Fejn jorqod ir-rieħ ta' Achille Mizzi. Inħadmu wkoll films minn poeżiji ta' poeti ewlenin. Żagħżugħ ta' dejjem ta' Duncan Msajla, Niftakar ta' Anton Buttigieg u Quo Vadis ta' Rużar Briffa. Wara li jażlu l-poeżija tagħhom kull student evalwa fid-dettall il-messaġġ li l-poeta rid iwassal u adattaw il-poeżija b'xeni, azzjonijiet u mużika. Joshua Azzopardi għażel il-poeżija Refuġjata ta' Mario Azzopardi. Fir-riċerka tiegħu sab li ħafna refuġjati jgħaddu minn problemi mentali minħabba trauma. Għana dattajta li din il-refuġjata qiegħda fil-kamra tagħha, qiegħda bażikament tiftakar kif kienet ħajta sabiħa u neqilbu xi kultant fil-kamra tagħha qed tibża tisma' ħsejjes moħħha trauma li għaddit minna bażikament. Min-naħa tagħha Alexia Camilleri għażlet il-poeżija Niftakar ta' Anton Buttigieg. Poeżija li fl-ewwel biċċa l-poeta jirrakkonta dakinhar tat-tieġ u fit-tieni parti il-funeral ta' martu. Jiena li għamilt huwa batt l-ewwel strofa u adattajt bħala viżwal iktar lejn it-tieni strofa. Dan għamiltu biex il-viewer min qiegħed jara l-poeżija ikun jista' jħoss iktar id-dwejja u d-dieqa li forsi kienet iħoss il-poeta waqt li kien qiegħed jiktibha l-poeżija. L-istudenti tal-Emkast saħħu li proġett ta' dan it-tip jgħinhom janalizzaw u jfittxu iżjed fid-dettall dwar dak li jkunu se jippreżentaw. L-10 poeżiji magħżula huma parti mis-sillabu li l-istudenti jistudjaw għall-eżami tal-Malti ta' tmiem l-edukazzjoni sekondarja. Għodda li dwara kelmitna l-uffiċjal edukattiv Dorin Kolejro. Qegħdin jagħtuna filmati ta' livell għoli ħafna biex inkun nistgħu intellawhom fuq is-sit tagħna tal-Malti biex bekk ikunu jistgħu jużawhom l-għalliema meta qed jgħallmu l-poeżiji tal-livell ordinarju taċ-ċess. Prattikament daw qabdu 16 poeżiji li qegħdin fis-sillabu, żviluppawhom, interpretawhom u lilna tawna għodda meħtieġa ħafna biex inkunu nistgħu nużawha fil-klassijiet.